Fil-maratona ġbir ta' fondi li l-Partit Nazzjonalista organizza fjum il-Helsin spikkat il-preżenza tal-eks Ministru għal-Għawdex Giovanna De Bono. Din kienet l-ewwel dera pubblika l-Giovanna De Bono minn meta faqqa l-iskandlu li fiċ-ċentru tiegħu hemm miegħu żewġa. De Bono fallit laqa pubblika li saret f'Għawdex ftit tal-jimilu, però jidher li wara li ħarġu dettalji dwar l-email li kellu Chris Said ħasset li bħalu għandha tkun preżenti għal din l-attività. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil der li rrid japprezza l-preżenza tagħha u meta kien qed jieħu bidejn rappreżentanti tal-partit minn Għawdex poġġa idejh it-tnejn fuq id Giovanna u der jgħidilha xi ħaġa li skont id-dera ta' wiċċha ħadet gost biha. Giovanna De Bono tinsab f'nofs kontroversja wara li aktar minn whistleblower wieħed qed isostnu li r-raġel tagħha kien jibgħathom jagħmlu xogħol fil-privat u jħallas il-Ministeru ta' Għawdex. Sallum Busuttil dejjem tax jifhem li m'għandux problema b'dan, anke għaliex ma ħa ebda passi. Intant ftit wara li sellem lil Giovanna De Bono, Busuttil kien intervistat minn Norman Vella fejn hemm qal li hu jibni l-politika fuq l-onesta.